Is-servizzi tas-saħħa mentali f'Malta mistennija jagħmlu qabża l quddiem permezz tal-Wellbeing Center li l-Fondazzjoni Richmond ser tibni fuq art mogħtija mill-Gvern fil-Mosta. Il-proġett se jitwettaq b'investiment li jinkludi allokazzjoni ta' 5,300,000 euro mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Fil-preżentazzjoni tal-pjan, il-Prim Ministru Robert Abela qal li dan il-Wellbeing Center huwa parti mill-viżjoni holistika tal-Gvern biex flimkien ma' organizzazzjonijiet bħal Fondazzjoni Richmond jingħataw l-aqwa servizzi lin-nies li jkunu għaddejjin minn sfidi marbuta mas-saħħa mentali. Fl-isfond tal-ħtieġa li s-servizzi tas-saħħa mentali jkunu fil-qalba tal-komunitajiet, il-Prim Ministru faħħar il-ħidma siwja tal-Fondazzjoni Richmond biex tkompli tieleb l-istigma li għadha teżisti dwar is-saħħa mentali. Żied li l-Gvern qed ikompli jmexxi l quddiem il-proġett tal-isptar il-ġdid għas-saħħa mentali f'Mater Dei. Il-Prim Ministru nnota li fi ftit aktar minn 10 snin il-Fondazzjoni Richmond żiedet is-sessjonijiet terapeutiċi tagħha b'madwar 10 darbiet. Irrimarka wkoll li aktar minn 11,000 persuna fosthom studenti fis-sekondarja attendew il-Mental Health First Aid Course. Intqal li l-Wellbeing Center ser jinkludi kmamar iddedikati għat-terapija, spazji għal-familji u żoni għat-taħriġ biex jappoġġjaw firxa wiesa ta' servizzi marbuta mas-saħħa mentali f'ambjent sigur, dinjitus u aċċessibbli. Għandna bżonn posti kbar minn fejn operaw minħabba domanda tal-għajnuna min-nies ta' barra. U din il-binja li ħatenna biex nakkomodaw u jkollna l-kapaċità li aħna ngħinu n-nies barra x'il-binja mhux dik l-iktar waħda importanti. L-iktar ħaġa importanti hija n-nies li aħna nkunu qed ngħinu. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Richmond, Daniela Kalleja Bitar, qalet li ċ-ċentru ser joffri ambjent sigur, terapeutiku u modern li jwieġeb għal ħtiġijiet reali tan-nies u l-familji tagħhom. Żiedet li permezz tal-kollaborazzjoni mal-Gvern u l-appoġġ tal-fondi Ewropej, il-Fondazzjoni ser tkun tista' toffri servizzi aktar komprensivi u aċċessibbli u tkompli taħdem biex tnaqqas l-istigma dwar is-saħħa mentali. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zinzo Azzopardi qal l-investiment ta' 5,300,000 euro minn fondi Ewropej mhux biss ser isaħħaħ l-infrastruttura moderna, iżda joħloq ukoll ambjent terapeutiku u appoġġ konkret għal min għandu bżonn. Qal dan huwa investiment fil-bniedem, fil-kwalità tal-ħajja u f'futur aktar inklusiv u sensittiv. Qabel l-indirizz tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela, flimkien ma' martu Dr. Lidja Abela, iltaqa' mal-ħaddiema u ma' persuni li jirċievu servizzi mingħand il-Fondazzjoni Richmond. Dr. Abela assigurhom li minkejja l-isfidi ġeopolitiċi u l-pressjonijiet internazzjonali fil-qasam tal-enerġija, il-prijorità soċjali tibqa' ċentrali għal Malta.